Mohamud Caw-Ali Abdikadir ta' 22 sena mis-Somalja li jgħix il-Ħamrun ntbagħat 20 xahar ħabs wara li ammetta l-akkużi ta' Seraq. Huwa ġie akkużat b'4 seriqet mill-Ħamrun. Fis-27 ta' Ġunju saraq affarijiet elettroniċi, fit-18 ta' Lulju saraq it-tabakk minn stabbiliment u l-għada saraq mobile phone mill-istess stabbiliment. Fil-Qorti ntqal li nhar it-Tnejn l-imputat saraq mobile phone ieħor, basket u flus kontanti minn vettura pparkjata fi Triq Pietru Xuereb fil-Ħamrun. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Wayne Camilleri. Żewġ immigranti ngħataw sentenza ta' priġunerija wara li ħarbu miċ-ċentru ta' detenzjoni f'Ħalfar. Immigrant Eġizzjan ta' 17-il sena u Mustafa Isaac Musa ta' 21 sena mis-Sudan ammettew li f'Ġunju li għadda ħarbu miċ-ċentru ta' detenzjoni f'Ħalfar. L-Eġizzjan ta' 17-il sena ġie kkundannat 3 xhur ħabs u s-Sudaniż ġie kkundannat 6 xhur priġunerija. Bartley Vella ta' 27 sena li joqgħod San Ġwan ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li fil-pussess tiegħu kellu id-droga kokaina. L-ispetturi Paul Camilleri u Sara Zerafa qalu li l-ħadd li għadda kien hemm il-festa ta' raħal ġdid. Il-pulizija ftehmu mal-bars li għandhom jagħlqu sa ċertu ħin, iżda kien hemm grupp ta' żgħażagħ li baqgħu jduru l-bars. Wieħed minnhom beda jaġixxi b'mod suspettuż, ittieħed l-assa u sarittu tfittxija. X'ħin ħareġ mill-assa kien hemm sieħbu taħt pakkett u ramih. Il-pulizija rġiet arrestatu u sabet li fil-pakkett li rama kien hemm id-droga. Fil-qorti ħareġ li l-akkużat għadu kif lesta programm ta' riabilitazzjoni mid-droga u nhar il-ħadd ħareġ l-ewwel darba. Huwa wieġeb mhux ħati. Il-Maġistrat Joseph Demikoli tagħtu l-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 7,000 euro fuq numru ta' kundizzjonijiet u ordnat li jitpoġġa taħt ordni ta' superviżjoni.